Tistħajlek jgħad barra minn Malta fejn il-kesħa tagħmel ġmiela, karozzi u toroq spiċċaw miksija bis-silġ, b'ritratti u filmati fuq il-midja soċjali juru btieħi ta' residenzi, galleriji u bjut mimlija silġ. Kien hemm min ittanta wkoll jibni borrinu snowman li ttanta xortieħ jidher waqt tulluvju fuq il-Gżejjer Maltin. Il-Gżejjer Maltin se u qed jintlaqtu minn maltemp qawwi matul dawn il-jumej u tantu hekk li maltempata bis-silġ diġà laqtet il-Gżejjer Maltin. Skont il-paġina ta' Facebook Malta Weather, il-Gżejjer Maltin se jintlaqtu minn kesħa li ma bħala li se tinħass daqs 3 gradi taħt iż-żero. Is-sibt kellha titħassar ukoll il-logħba bejn Mosta u Birkirkara kif faqqaw is-sajjetti u beda nieżel is-silġ waqt li kellha tiġi abbandunata wkoll il-logħba bejn Pjeta u Gżira li għad tfadlilha biss 90 sekonda. Tħassar ukoll il-logħob tal-water polo kif ukoll diversi tlielaq ta' żwiemel. Sa dan it-tant, il-ħadd Malta tintlaqat minn maltempati berrat u kif ukoll riefnu ta' aktar minn 80 km fis-sija f'ċerti bnadi tal-Gżejjer Maltin. Dan hekk kif huwa mbassar il-bufuri tar-riħ sejħu l-qawwa ta' forza 9. Il-temperaturi wkoll se jkunu baxxi tul tmiem din il-ġimgħa kif qed jiġi mbassar li l-ogħla temperatura tkun ta' 11 il-grad Celsius iżda tinħass ferm anqas. L-Uffiċċju Meteoroloġiku fih dan l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qiegħed ibassar li se tinħass aktar il-kesħadar minħabba l-irwiefen u l-bufuri tar-riħ li għandhom jaħkmu ċertu bnadi. Ir-riħ se jkun qawwi mill-Grieg it-Tramuntana bil-bufuri tar-riħ qrib il-maltempati berrat u bis-silġ. Intant fatt li qiegħed jinkwieta lil bosta u l-maratona organizzata tal-ħadd li se tinvolvi mal-5,000 partiċipant u li tibda mill-imdina sa taslima. Il-ħadd se jibda wkoll il-karneval fin-natur. Organizzaturi qalu li s'issa l-attivitajiet kollha se jkomplu kif pjanat. Il-Kunsill Lokali tan-Nadur qal li se jagħti l-aħħar informazzjoni fuq dawn l-attivitajiet festivi il-ħadd għal ħabta tad-9 ta' filgħodu. Intant il-ġimgħa ħareġ ukoll avviż biex dawk li għandhom id-dajjes fil-portijiet bħal Port il-Kbir, il-Port ta' Marsa Mxett u f'San Pawl il-Baħar li l-Grigalata se taħkem il-Gżejjer fis-sigħat li ġejjin. Il-messaġġ ta' prekawzjoni jafża lis-sidien tad-dajjes u l-bċejjeġ tal-baħar biex jieħdu ħsieb li jtellaw kollox fuq l-art. Mhux se jkun vjaġġ pjaċevoli l ħadd lanqas fuq il-vapur ta' Għawdex minħabba l-Grigalata li mistennija tolqotna. Infatti huwa mbassar li l-vapur mill-Malta jitlaq min-naħa tal-bajja ta' Intuta Paradise Bay. Jirriżulta li dan kollu huwa frott ta' arja bi pressjoni baxxa minn fuq il-Baħar Jonju u li ser tersaq lejn Malta u wara lejn in-nofsinhar.